Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among. Issa li l-kampanji u fil-każ tiegħi żewġ kampanji għaddew u marru u hawnhekk forsi nieħu l-okkażjoni biex nirringrazzja l kull bat li xewqat sbieħ u l-appoġġ tiegħu fit-tnejn. Però meta wieħed issa jibda jitkellem fuq l-ekonomija naħseb li ħadd ma jista' jakkuża lil ħadd li qiegħed jitkellem għall-gallerija. Issa l-istorbju għadda, il-budget xogħol tiegħu qegħdin bħalissa għaddejjin fih, nippreparaw. Ora meta nagħtu ftit riflessjonijiet iridu nkunu kalmi u naraw fil-verità fejn aħna f'dan li huwa tkabbir ekonomiku. Għaliex ikun hemm ħafna li jikkritikaw u għandhom ċertu biżgħat. U meta tara li jista' jkunu ġenwini fis-sens kif qegħdin ipoġġuhom, però ma jfissirx li jkollhom raġun. Per eżempju, għal-fatt li jgħidulek imma dana tkabbir huwa reali, dan huma florsi flus tal-passaporti, tal-iskema, ta' diku tal-oħra illi jistgħu jisfumaw fix-xejn. Jiena risposta tiegħi mill-ewwel ngħidilhom bħalma fil-fatt ngħidha anke lir-rating agencies. Kieku kienu kwestjoni ta' flus, ma on the ground fejn hemm in-nies mhijiex attività ekonomika ma jkollok xogħol, mela allura meta ħarġet issa l-aħħar statistika tal-NSO illi turi illi tkabbir sar rekord u kiber b'5.8% full time, jiġifieri inti għandek 10,000 u kważi 200 ruħ iżjed mis-sena l-oħra. Xi ħaġa qed isir, ix-xogħol qiegħed hemm u hemmhekk tittaraħ u tmissu bidejk. L-istess kważi 2000 ruħ mbagħad part-time magħhom. Dan huwa xogħol għaddejja, ġifieri l-ekonomija, sewa l-ekonomisti u għal kull minnu fil-negozju jaf li l-ekonomija għaddejja b'ritmu qawwi, dinamiku u jeżisti, huwa attività, jekkux fis-settur tat-turiżmu, jekkux fis-setturi tal-iGaming jew finanzjarji. Kull settur ieħor tal-ekonomija li mbagħad jiddependi minn dawn. Dan huwa reali, għax kieku allura in-nies ma jżidux fix-xogħol, ma jkollokx iż-żieda fl-impjiegi ta' xogħol. Dak huwa il-barometru fejn jurik li l-attività hija reali u hija fis-settur privat. Mhijiex iżjed kemm kienu jgħidu għax is-settur tal-gvern għax is-segretarjati hemm u s-segretarja tiegħu. Kieku dan huwa fis-settur privat huwa qawwi u allura għandna jkollna moħħna mistrieħ minn dak l-aspett. Issa ma jfissirx għall-futur li għandu jsir ħafna iżjed. Aħna t-tir u t-target illi it-kabbir għandu jkun ola mill-medja Ewropea, mhijiex biex nkunu niftaħru biex nkunu minn ta' qoddim, imma x'għandna bżonna. Aħna biex nikkonverġu mal-pajjiżi iktar avanzati minnhom, irridu tkabbir ola minn tagħhom. Dan hija matematika sempliċi ħafna illi jekk aħna nikbru aħna żgħar huma kbar u nikbru bl-istess rata ma niltaqgħu qatt. Però bħat-tfal jekk jikbru iktar mill-ġenituri tagħhom, jitwalu iżjed mill-ġenituri tagħhom, fl-aħħar se jilħquhom. U hekk aħna bħala pajjiż żgħar nistgħu nilħqu il-pajjiżi avvanzati iżjed minna jekk aħna it-tkabbir tagħna jkun l-ogħla minn dik li hija l-medja. Importanti wkoll illi l-ekonomija tagħna trid tiddiversifika. Jiġifieri l-ebda settur ma trid tpoġġi kollox fuqu. Aħna ma nistgħux naffordjaw illi r-riski dejjem jibqgħu hemmhekk u jekk xi wieħed mis-setturi jmajna, aħna għandna setturi oħrajn li jpattu. U għalhekk il-gvern sa jmur bis-saħħa fuq setturi ġodda bħal fintech, loġistika u life sciences. Dan huma setturi tal-futur, setturi tal-robotika, setturi illi żgħażagħ tagħna, it-tfal tagħna li qegħdin fl-iskejjel u fl-universitajiet huma jippromettu u jkunu jistgħu jsibu xogħol f'setturi ġodda. Is-setturi ta' ngħidulhom jiena tabla snajja, setturi manwali,
Id-dispjaċir huwa li qegħdin jisfurmaw fix-xejn, qed jispiċċaw. U allura importanti li aħna inkomplu. Għal dan rridu issa iktar kwiet u iktar kooperazzjoni, iktar għaqda. Din mhix xi ħaġa kif naqbel filosofika, hija importanti li bħala pajjiż aħna rridu ikonna l-għaqda għall-inqas ma jfissirx li naqblu f'kollox u ma nikkritikawx l-affarijiet li mhumiex fl-opinjoni tagħna mhumiex tajbin. Imma jrid ikun hemm ċertu għaqda u common front. Ma jistax ikun li nħallu l-barranin jattakkawna fil-setturi l-iktar vulnerabbli bħalma hija t-taxxa, bħalma huma s-setturi finanzjarji, l-iGaming, etc. Hemmhekk għandna l-ħobs tagħna, għandna l-ħobs tagħna u tat-tfal tagħna u għandna niddefenduh flimkien bħalma dejjem għamilna. Jiena naħseb illi il-futur dan l-affarijiet se jidħlu f'moħħna u naħseb li wieħed se nistenna illi jkun hemm iktar kooperazzjoni fejn jirrigwardja il-ġid komuni tagħna t-tnejn. Naħseb hawnhekk nista' nieqaf u nsellmilkom. Distinguished guests, ladies and gentlemen, the service sector in Malta was not affected. Unemployment remains among